L-establishment tal-Partit Nazzjonalista kompla jintensifika l-manuvri fil-konfront tad-deputati li fix-xhur li għaddew kienu ta' tarka jew qabżu għall-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Sorsi mill-Partit Nazzjonalista li tkellmu mal-Gazzetta Kulħadd rimarkaw li l-Viċi Kap David Aġus u d-Deputat Stephen Spiteri diġà jinsabu fil-mira ta' dawn l-azzjonijiet li jinkludu mod partikolari it-tixrid ta' stejjer relatati mal-individwi jew l-iskreditar personali tagħhom. Fil-qalba ta' dawn l-attakki hemm ukoll Jason Azzopardi bil-kap Bernard Grech qed ikollu joqgħod għal dak li tiddettalu l-istess klikka li kkoordinat l-attakki fil-konfront tal-eks kap Adrian Delija tul is-sajf li għadda. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif matul il-ġimgħa li għaddiet Manuel Delija l-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt kiteb artiklu li fih sejjaħ lil Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus bħala bniedem b'ħajja politika miżerabbli u bla punt. Aġus spiċċaw wkoll fil-mira tal-blogger tal-establishment wara li kien biswit Adrian Delija meta f'konferenza tal-aħbarijiet Simon Busuttil intalab iwarrab. Dan meta ħarġu l-konklużjonijiet ċari tal-inkjesta maġisterjali dwar E-Grant u tqal kif din kienet gidba. Simon Busuttil kien ibbaża kampanja elettorali fuq gidba u fuq storja li nbniet fuq dokumenti iffalsifikati. Intant fl-istess waqt l-attakki koordinat mexa wkoll fuq il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri li bħalissa jinsab taħt investigazzjoni wara li fl-2018 Spiteri kien ġie rrapportat li allegatament joħroġ ċertifikati mediċi mingħajr ma jkun invista lill-pazjenti. Dan wassal l-inkjesta formali mill-Kunsill Mediku każ kostituzzjonali mit-tabib stess biex iwaqqaf l-istess inkjesta. Il-lanżita tal-establishment għal Spiteri tmur lura wkoll għal Lulju tas-sena li għaddiet, meta Spiteri kien beżaq fis-sunnara ta' Jason Azzopardi wara li dan tal-aħħar involvih fost id-deputati ribelli li sfiduċjaw lil Delija. Iżda quddiem il-President ta' Malta, Spiteri kien astjena. Dan fil-fatt kien żvelaħ mod esklusiv One News wara li Stephen Spiteri stess stqar dan ma' dan l-istazzjon li ma marx kontra Delija. Fil-bidu ta' din is-sena imbagħad il-kap il-ġdid nazzjonalista ipprovaw wkoll ineħħi lil Spiteri minn kelliem ewlieni tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa fuq suġġeriment tal-istess establishment li kien qed jiltaqgħu jagħti istruzzjonijiet lil-lit l-leminija ta' Grech Ray Bezzina, ex-Chief of Staff ta' George Pulicino fl-aħħar gvern nazzjonalista. Is-sorsi tal-Gazzetta Kulħadd qalu li Jason Azzopardi se jkompli jżid fid-doża tal-attakki tiegħu kontra deputati li mhumiex meqjusa tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u bekk mhux wara l-kap preżenti Bernard Grech. Dan fi sfond ta' partit fejn il-firda għada is-saltan u anke biex Jason Azzopardi jkompli jagħti xturu wara li nqabad li ma kienx iddikjara x'jaqla għal fini ta' ħlas ta' taxxa għal 3 snin konsekuttivi. U anke qajjem dubji dwar dikjarazzjoni tat-taxxa li kien għamel għall-2019 meta kien qal li ma qala xejn mill-professjoni legali. Anke jekk Jason Azzopardi huwa magħruf li huwa avukat imqabbad.